It-tanker armada LNG Mediterrana mistenni jasal tul il-jum tal-Ħadd. Dan wara vjaġġ li dan ftit inqas minn xahar mis-Singapore. Ħabret dan Electrogas Malta fi stqarrija fejn intqal li jekk it-temp jippermetti, it-tanker jittieħed b'ġetti f'żona li liem mill-kosta Maltija matul il-lejl u l-għada l-awtoritajiet tal-port ikunu jistgħu jipproċedu b'diversi provi fil-port. It-tanker mbagħad jerġa' jittieħed il-barra mill-kosta Maltija. F'dak l-istadju kif it-tanker ikun għadu vojt isiru numru ta' testijiet ta' sigurtà u ta' familjarizzazzjoni. Dawn it-testijiet u s-simulazzjonijiet ikkoordinati bejn Electrogas Bumi Armada u l-awtoritajiet tal-port se jissuktaw għal diversi jiem sakemm it-tanker jintela bil-merkanzija. Fis-Singapore it-tanker għadda minn testijiet ta' sigurtà rigorużi u tul il-vjaġġ lejn Malta kien akkumpanjat il-ħin kollu minn gwardja armata. It-tanker armada LNG Mediterrana li jessa madwar 125,000 metru kubu ta' LNG huwa l-aħħar element tal-proġett tal-bini ta' power station ġdida għaliex l-unika pass li fadal qabel jibda jopera huwa li joħroġ il-permess tal-Awtorità tal-Ippjanar. Proġett li se jiġġenera enerġija b'sors nadif u li jagħmel inqas ħsara lill-ambjent u s-saħħa tan-nies. Il-bastiment se jkun ankrat temporanjament f'Marsa Xlokk u kien meħtieġ għaliex għal snin twal tħalla fuq l-iskaffa l-proġett tal-pipeline tal-gass. Proġett li qed jitfassal mill-amministrazzjoni ta' bħalissa u li meta jkun lest se jieħu post il-bastiment.